Ġunju huwa marbut mal-bidu tal-istaġun tas-sajf iżda sissa l-ewwel jiem ta' dan ix-xahar xejn ma spirana biex inħejju għal jiem sħan u nixfa tal-klima tipika mediterranja. Bassara tat-temp qed jaħsbu li fl-Ewropa mhux rekord ta' temperaturi sħan se jkollna iżda sajf bix-xita u l-kesħa. Bosta avvenimenti klimatiċi li seħħew għalmenu f'Mejju li għadda jindikaw li minkejja r-rebbija suppost li jkollna temp inqas kiesaħ u jibda jħejjina sħana tas-sajf dawn l-effetti ftit li xejn ħassejnihom. Bosta pajjiżi donnom iktar inħakmu minn temperaturi kisħin u reħqawwi li iktar donnom huma marbuta mal-miġja tax-xitwa iktar minn mal-bidu tal-istaġun sajfi. Fl-Italja pereżempju x-xahar li għadda seħħew numru ta' trombi tal-arja qlil li mhux normalment iġarbu dat-tip ta' temp. L-arar fin-Norveġġja u l-Ġermanja, is-silġ li kompla jinżel fil-punent tal-Ewropa u saħansitra wkoll tromba tal-arja fir-Russja huma kollha fenomeni naturali li ftit li xejn kienu mistennija f'dawn il-jiem. F'Malta l-jiem sħan tas-sajf li normalment jibdew minn Mejju għadna ma doqnihomx. Minflok iktar inħkimna minn riħ qawwi u maltempata ta' ramel li donna sabet tarf tħalli l-marki tagħha f'kull rokna tal-Gżejjer Maltin. Lilin mill-Reġjun Ewropew għadhom friski f'moħħna fenomeni naturali oħrajn bħat trombi tal-arja li ħakmu lin-nofsinhar tal-Istati Uniti li ħallew ħerba sħiħa minn kull fejn għaddew. X'qed iwassal għal dawn l-avvenimenti ta' temp estrem? Jidher li r-rata maġra li bija tidub bis-silġ fl-Artiku, Greenland qed ikessaħ l-Oċean Atlantiku b'tali mod li qed jiżviluppaw sistemi klimatiċi b'effett katastrofiċi fl-inħawwi mill-quta minnhom. Is-silġ li qed idub f'diversi partijiet madwar id-dinja huwa riżultat ta' sintomu tal-bidla fil-klima li jeħtieġ li tiġi indirizzata llum qabel għada, mhux minn pajjiżi kbar biss iżda wkoll minn pajjiż żgħir bħal Malta li l-effetti tiegħu jistgħu jkunu ħżina kemm għall-ekonomija kemm għall-ambjent u saħansitra wkoll għall-ġeografija tal-Gżejjer Maltin. Dan is-sajf se nużaw l-umbrellel tax-xita flok l-umbrellel fuq ix-xtajtiet?